f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba nilqakom għal prime time illum jibda l-weekend u llum ħanalqu ġimgħa speċjali ħafna. Ġimgħa li kellna ta' prime time flimkien ma' The Travelers. Tul din il-ġimgħa tul dawn il-5 tiem sirna nafu mill-viċin is-6 membri kollha ta' The Travelers. Imma Lejla, Clayton, Joseph, Chris, Andrew, Silvano u Michael ħajkollhom jirrispondu domandi li żgur fl-ebda intervista ħadd qatt ma saqsihom qabel. Għal kull mistoqsija skomda kemm miskomda trid tasal risposta u jekk ma jkunux onesti aħna nindunaw. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ġimgħa 27 ta' Jannar fl-aħħar jibda l-weekend. U biex nagħlqu dil-ġimgħa speċjali ħafna li kellna ta' prime time miegħi l-lejla The Travelers. Is-sena tat-tajba, kif intom? Isma' kunu onesti minnkom kollha minnkom is-sitta min ikun l-iktar ħerqan li jibda l-weekend. Naħseb kollha jiena. Kulħadd naħseb kulħana biss. U dal-weekend minn minnkom ħajjerħila li għawdex. Kulħadd immaġina. Kolla lejna u dax naħseb jekk ma jkollkom xi avvenimentu hekk dejjem taraw x'tagħmlu biex fil-weekend titilgħu. Bħalissa qegħdin nisimgħu xemxu xita, l-uffiċċju bdew jitkellmu bdew jgħidu dal-għodu li jaħsbu li hija l-iktar waħda maħbuba mill-kanzunetti kollha tagħkom. Għandna raġun Chris jew le? Ma nafx hu. Imma naħseb li anke hija affinità views u anke kemm damet fuq radio u hekk naħseb waħda mill-iktar. Fim talina din kienet minn tal-bidu, allura Andrew, meta ktibta ma tantx kont temmen fiha, imma. Le biex essaċ konna kienet is-song li ħriġnija bħala single ġas biex ngħidu ħanħorġu single oħra, sew vera ma kellniex l-aspettattiva li ħatamel xi ħaġa ta' barra minn hawn, imma mbagħad once ir-release jgħinija u bdiet isa ħadet il-ħajja tagħha u bdew jinġemgħu ħafna views u saret dak li ilu. Chris, kemm damet fil-quċċata tal-klassifika? naħseb għamlet xi 10 weeks jew iktar fil-quċċata ta' klassifika ta' radijiet lokali, imma mhux biss. Ovvjament in-nies iżommu ħajja s-song, fimt ġifieri anke meta tmur id-doq x'imkien u d-doqqa għalkemm għaddew daqshekk snin minn fuqha, xorta tibqa' waħda minn dawk li l-iktar li jibbażjaw magħha. Joseph ikollu ċans jibrilla waqta meta jkollkom xi gig, għax hemm biċċiet sħabi trombetta. Aktar imma nieħu pjaċir, fimt għax tara dawk in-nies jaqbżu quddiemek, ovvjament aħna għalhekk nitilgħu fuq il-palk biex naraw in-nies jieħdu bass, fimt. Silvano, mid-diski kollha tagħkom, li ma taħseb hija l-kanzunetta li l-iktar tista' ddaħlek fl-atmosfera tal-weekend, dik il-weekend song? Naħseb kif kolli ngħid m'inniex li ħriġni laqqas isbuħija ta' da żmien għandha vibe vera tajba hekk qisu naqra differenti mis-soltu, imma xi nismaħa vera nibbażja magħha. Għax il-favorita tiegħek imma taħseb li hija waħda mill-favoriti bħalissa jien ngħidu hekk. Kif il-mar il-ġmiel isbuħija ta' da żmien kif jien u inta sejtni jekk kont tarwien bħalma stajt kont rajt ċandi f'qalbi inti rajt mhux biċċajt.
Fil-music video ta' din id-diska narawkom il-ħolma ta' kulħadd maqfulin ġo supermarket bil-lejl u tistgħu tagħmlu li tridu. Issa jien Michael qallu li inti l-iktar wieħed u ikkellu żaqqiq. Qed jinnaxxilu jabbiżaw. Dakinhar tal-filming f'dak is-supermarket naqqart jew ma kil xejn. Aħjar ma ngħidux. Ma ngħidux. Jien ma nemmiex li ma rnexxilek x'naqqar. Niġu fit-traveling, naħseb. Le, naħseb bżammejt, naħseb, fimni, mbagħad xi delivery ma jirbaħnix. Clayton, insomma, mhux lilek biss anke lil Chris rajnikom bin-nuċċalijiet, dak in-nuċċali tara minnu jew ma tara xejn. Jien għalfem, jien nilbes il-nuċċali, ġifieri x'inninżadal ma tantx nara. Iktar u iktar ma rajt xejn. Joseph, inti u Andrew jew inti u Chris mortu Cambodia? Jiena u Chris. Chris, intom mortu hemmhekk volontarjat. Ekku, iva. Ħafna jgħidu minn imur esperjenza ta' volontarjat li l-ewwel ġranet emozjonalment huma l-iktar ibsin. U għanna ħna konna qegħdin Cambodia u ovvjament kien cultural shock. Fim talina li morna f'kontinent differenti anke tara il-faqar ta' tfal li kienu qed jgħixu fihom. U dik naħseb l-iktar li tolqtok, fim tibda tirrealizza kemm aħna fortunati. Realtajiet oħra. Realtajiet oħra li laqqas biss jgħaddu minn moħħok għalkemm naraw xi videos u hekk imma x'intarhom hemmhekk fil-verità it hits you. Joseph, ma stax jonqos li teħdu l-mużika magħkom qed naraw il-filmati. Ovvjament dawk li kienu magħna fil-grupp bdew jużaw is-songs tagħna biex iferħu l-itfal, eċetera, eċetera. Jekk terġa' tiġik l-opportunità, esperjenza oħra ta' volontarjat, terġa' tmur? Iva. Żgur. Esprit, level 1 at the point. Mike, din is-sena likom bħala band hija sena xitanti. L-2023 x'għandkom pjanat? Ekku, proġetti tagħna ma jonqsux, ġifieri dejjem in the pipeline. Bħalissa dejjem fil-fażi li qegħdin niddiskutu x'inhu pjanat għal matul is-sena, ġifieri aktar singles, aktar mużika u aktar proġetti minn naħa tagħna. Għalik personalment b'mod professjonali dis-sena kienet kapitlu ġdid. Ija, ekku, għandha ħafna proġetti fuq l-iskaffa li f'dan l-aħħar snin dejjem warrabthom minħabba x-xogħol ieħor li kelli, issa nintefa' full time fuqhom u nippruvaw li. Mużika biss. Mużika biss. Inti l-unika mużiċist tal-familja? Le. Kollha kemm aħna minn barra ommi. Jiġifieri ħutek kollha u l-papa kollha mużiċisti, mela bla dubju mal-mejda tal-ikel żgur li titkellmu fuq il-mużika. Xi ħaġa bil-fors. U Chelsea. Insomma ma' Chelsea jew le? Next question. Le, jew biex jibdu lek saqajk. Ma' Chelsea. Andrew, bħala band, kemm mortu iktar minn darba u barra minn Malta, le? Iva, marra minn darba. Jien nimmaġina li bħala band biex tivvjaġġa loġistikament mhix ħaġa faċli. Le laqqas xejn, l-ewwel nett impenjati ħafna bil-kalendarju tagħna li għandna Malta. Allura dik diġà tagħmilha diffiċli ħafna. Bil-loġistika biex tmur barra minn Malta hija pjuttost komplessa. Allura meta jiġu l-opportunitajiet nipprovaw naħduhom kemm jista' jkun malajr. Ovvjament biex dejjem ikun possibbli, ma l-grazzi tal-Alla kellna pjuttost. Silvano, meta vjaġġajtu s-saksafon battu mal-bagalli u żammejtu f'idejk? Kellna sit irriservata għalihom daqs li kieku persuna. Ġifieri kien bil-qeda ħdejk bis-seat belt u moħħok mistrieħ. Le, mbagħad probla issa ilu naqra, ġifieri ma naħseb li ġara għalulna u le rajt nirranġaw, ġifieri kienna extra seats. Imma aħna konna l-estejna li daqs li kieku ħan jieħdu persuna oħra magħna. X'aħna ma konniex ħanafdaw għax tisma' ħafna stejjer. Tisma' xi ħadd jibgħat xi biċċa tromboni u hekk jispiċċa mattan xejn jerġgħu lura x'taf forsi jħandiljawh dan blood dodge. Ġifieri, allura ma rridniex nieħdu dak ir-riskju żgur aħna. Clayton, meta mortu t-Tunezija, naqgħod diffiċli tensija anti. Ija, jiena kont imrat l-aħħar 3 ijiem u għadni ma nafx x'kelli tipo ġejna lura spiċċajt l-isptar ukoll għamilt xi żmien l-isptar, spiċċajt fuq drip ukoll, imma mbagħad għaddieli. Ġifieri. Ma nafx ġara. Għax l-istess kellna kollha kemm aħna, ġifieri. Insertajt inti żbiba l-ħażina kif jgħidu. M'hemmx tagħmelhom.
Għandek imnieħrek imblukkat? Sterimar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok rih jew sinusite. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem maqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Total Tools. Super on quality. Super on price. Tool set komplut. 7 xaxen 162 biċċa għodda. Għal prezz ta' €780. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. St. Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St. Thomas Hospital. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u litteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Eat Bennett. Freedom! The most dramatic story of the season plays in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormy. Clearance sale throughout February. Everything must go. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqgħu lura għal prime time din il-ġimgħa kienet ġimgħa speċjali ħafna għalina kuljum ospitajt il-The Travelers sirna nafuhom mill-viċin, però l-episodju tal-lejla dis-sezzjoni kienet l-iktar sezzjoni li jinħerqan għaliha għax żgur li f'daw l-10 snin kemm kellkom intervisti kemm il-darba kontom mistednin daw it-tip ta' domandi u daw id-domandi żgur qatt ma saqsawhomkom. Ma tistgħux ma tirrispondux, skomdi kemm huma skomdi tridu tirrispondu biex niffaċilitawlkom ħajjitkom ħantukom paletta bir-risposta li tridu tażlu minnhom tajjeb. Natu bidu għal ġieli jew qatt. Ġieli jew qatt tridu jkunu r-risposti tagħkom wara li npoġġilkom id-domanda. Jekk ma tkunux onesti, ħanindunaw. Tridu tollu l-paletta u b'onestà tirrispondu għad-domandi tajjeb. Ara tlaqna. L-ewwel mistoqsija, ġieli jew qatt kellkom gig u qomtu b'hangover. Ġieli, kemm bil-għaqal Michael l-unika wieħed Michael. Qatt? Clayton imma jekk kollok hangover qabel gig u mbagħad tgħaddilek tul il-gig jew le? Insomma, eżen il-music tibda tisimgħu ġew id-nejk ma nafx. Jirbombja. It-tieni domanda, ara tlaqna ġieli jew qatt. Il-bist għal sitta taħt li ma kienx tiegħek ta' xi ħadd ieħor. Tidu taħsbuha. Taħija naħseb. Ġieli, x'materjal kien? Ħanibdew naraw naqra ta' jekk kienx tal-istess. Ma kienx tal-lejs jew hekk. Aħna biex naraw kienx tal-istess sess tiegħek jew tal-istess oppost. Taħija. Taħuk, alright, tajjeb. It-tielet domanda ġieli jew qatt. Meta kontu iżgħar tħalltu ġo club by the card ta' ħaddieħor. Qatt, ġieli, u indunaw Joseph qabduk jew le? Le, ma qabdukx. Lilek Silvano qabduk? Le. Ġieli jew qatt. Kontu qegħdin ġo bar jew ġo club u keċċewkom il-barra.
Ġieli. Chris, jien nixtieq nisma' naqra żejra dettalji mingħajr ma tidħol fid-dettall għax isek taf xi ħaġa. Ġieli konna noħorġu kienu ġew. Għamenna kienu kaċċuna ġejdu ħanalqu, fehmt? Ġifieri tilqu l-barra Nibqgħu hemm sal-aħħar. Kull weekend kważi, ġifieri. Ġieli jew qatt kellkom one night stand. Ġieli, mhux se nidħlu f'dettalji ħalli ma nqajmux inkwiet, tajjeb, ħanaddu għad-domanda li miss. Tajjeb? Ġieli jew qatt kontu fis-sodda ma' xi ħadd u għedtu isem ħadd ieħor. Ġieli? U għajdilna x'ġara mbagħad. X'ġara Mike mbagħad. X'ġara Mike mbagħad. Indunaw li qed tisem ieħor jew le, jgħidilna dik biss almenu. Ifhimni. Mbagħad li qed tisem ieħor. Ngħidu lil-lejl. Waqaf. Chris, lilek qabduk li qed tisem ieħor jew le? Mhux ovvja. Ma baċ tgħid ħafna smijiet f'daqqa. Dejnek gerfeħ jew. Għandek naqra problemi ta' memorja bl-ismijiet. Mhux hekk. The Travelers, grazzi ħafna tal-li kontu miegħi vera ħadd gost insir nafkom iktar, it-telespettaturi żgur li ħadu gost isiru jafukom iktar mill-viċin, però wisq iktar saru jħobbukom, issa parti milli jħobbu l-mużika tagħkom saru jħobbu lilkom ukoll. Għandi ftit rigali biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi illejla fil-fatt grazzi għal Kuċina Doro ħan nittoppjaw il-pentri tagħkom, tikkombinaw mal-ingredjenti favoriti tagħkom għal dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Berocca għalikom għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalikom għandna numru ta' tejjiet naturali, toma mill-ifjen żgur l-aħjar mod biex tagħlaq il-ġurnata tagħkom wara ġurnata hektik. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada, kif ukoll Sky Spirit Fitness Lounge, għalikom għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma mill-itjeb però wara li tikollhom ma tkunx guilty li kell xi ħaġa li qed tagħmel ħażin għal saħtek anzi bil-maqlub. Grazzi ħafna u l-weekend it-tajjeb. Grazzi. Lilkom telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla qabel ma nħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton li biex tipparteċipaw fiha faċli ħafna tridu tibatunna ritratt tagħkom. Nafu kemm tħobbu s-sales u għalhekk tridu turuna kemm tħobbu s-sales billi fuq karta b'mod diġitali insomma raw intom użaw il-kreattività tagħkom tibatunna qegħdin iżommu I love sales. Dak ir-ritratt grazzi għal Benetton jista' joħroġkom rebbieħa. U Benetton talli ovvjament tkunu parteċipajt fil-kompetizzjoni u tkunu intom rebbieħa ħajoffrulkom rigal. Grazzi ħafna tal-li kontu miegħi nixtieqilkom il-lejl it-tajjeb niltaqgħu għada biex nilagħbu kontra 30 sekonda saħħa u niltaqgħu. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.